il-kontribut lingwistiku ta' De Soldanis, kif tażlu minn ta' Vassalli? Il-kontribut tagħhom huwa kbir it-tnejn li huma. Jiena naħseb illi huwa ħażin jekk nippruvaw qisna nqabbluhom u ngħidu minnu l-aqwa għax minnu tajjeb ħaġa bħal bnedmin tad-dinja. Il-bnedmin tad-dinja ma tantx nistgħu nqedu wieħed ieħor u ngħidu dan aqwa mill-ieħor. Id-dinja tagħmilha din, imma jekk ninżlu fil-fond, naħseb illi kulħadd għandu xi ħaġa tajba fih, xi ħaġa li fuq tidher f'oħra ma tidirx, u allura diffiċli ħafna li nagħmlu paraguni biex inqedu l-ewwel u t-tieni. U allura sabiħ li napprezzawhom kif qed tgħidli inti għal dak li jirrappreżentaw kull wieħed minnhom. De Soldanis għalija huwa jien inħobb ngħidlu il-ġabbar, dak li jiġbor. Il għaliex għax l-ewwel nett jien naħseb li kien ispirat minn Gianfrancesca Bela, illi qablu kien wara dak l-interess f'dak li hu Malti propju. Imma De Soldanis mhux biss wara interess, imma kellu kilba kbira biex jiġbor dak kollu li jista' u rid qisu qiegħed quddiem il-Maltin. Il-ġejt li kellhom biex irabbu l-kuraġġ, ejja ma ninsewx iż-żminijiet li kien qiegħed jgħix fih, biex jagħmlilhom kuraġġ jgħidilhom ara kemm tiswew intom, ara kemm huwa affarijiet sbieħ. Ġabrilhom il-qwiel tagħhom, ġabrilhom il-lingwa tagħhom fil-grammatika, ġabrilhom il-vokabularju kbir, il-lessiku fid-dizzjonarju, fid-damma. Kiteb ħafna fuq l-istorja ta' Malta, kiteb fuq l-arkeoloġija. Mela l-entużjażmu tiegħu kien biex jiġbor kemm jista' jkun u dan il-wirt kbir Malti iqiegħdu quddiem il-poplu Malti u jgħidilhom ara tintremewx il għaliex intom tiswew ħafna. Imma din qala indirettament mhux billi għamel xi konfront u hemm jidħol Vassalli jekk De Soldanis għamel dan ix-xogħol ta' ġbir, Vassalli kellu karatteristika differenti għal kollox. Vassalli barra mill-istudja b'mod ċar, iktar xjentifiku, ta' pjanifikatur. Dan hu kbir Vassalli fil-fatt ħaġa li rridu nsemmuha li kien fassal programm għal Malta. U ngħid għal Malta għax mhux biss l-ilsim Malti. Vassalli kellu pjan sħiħ l-ilsim Malti kien waħda mill-pedini li permezz tagħhom rid jasal għal dak li rid. Li kienet li l-poplu Malti jieħu kuxjenza tiegħu nnifsu u permezz tal-edukazzjoni u l-edukazzjoni fil-fema tiegħu ma setgħetx issir ħlief billi nħaddmu l-Malti tajjeb, mela jidħol il-Malti huwa tarġa biex il-poplu Malti jitla dejjem il fuq fl-edukazzjoni tiegħu u fl-identità tiegħu. U forsi kien joħlom l-indipendenza ta' Malta. Imma kien għadu żmien bikri wisq, m'għandniex ngħidu. Imma Vassalli b'differenza minn De Soldanis il-ġabbar kif sejjaħtlu huwa il-lingwista mhux biss lingwista imma dak li jippjana. U naħseb li ħallilna l-isbaħ dokument jiena ngħidlu, inħobb ngħidlu l-isbaħ dokument wara il-Kostituzzjoni. Għaliex għax fil-Kostituzzjoni ta' Malta hemm m'għandniex ngħidu il-xewqat kollha l-aspirazzjonijiet tal-poplu Malti. Fil-diskorso preliminare li huwa l-ftuħ tad-dizzjonarju għandna xi ħaġa li hija l-istess. Hija l-aspirazzjonijiet il-ħolma imma kif sejħilha tant tajjeb Franz Sammutu veru l-ħolma Maltija. Hija ġabra tal-ħolma Maltija. U dawk il-paġni verament jiena dejjem xtaqt illi il-Maltin ikunu jistgħu jaqrawhom. Kieku jista' jkun jaqrawhom bit-Taljan kif kitibhom għax hemm taqrom l-aħjar, imma llum għandna traduzzjoni tajba ta' Franz Sammut ukoll fil-ktieb il-ħolma Maltija u naħseb inħajjar il-Maltin biex kollha jaqrawhom. Għaliex huma dokument verament sabiħ. U allura għandna dan din id-differenza fil-karatteristika kif ħarsu lejn il-Malti. De Soldanis li jrid jurina il-wirt Malti u jgħidilna ħudu gost bih, fil-waqt li Vassalli joħorġu bħala l-għodda. Fidejn Vassalli il-Malti huwa għodda biex il-Malti jikseb l-arfin u l-ħelsin tiegħu.
U wara jena nħobb ngħid wara vassalli li tpoġġi idek bil-pinna fuq il-karta u tikteb xi ħaġa bil-Malti ma baqax bħal qabel, sar att politiku. Sirtejt jiena favur il-lingwa Maltija u awtomatikament qed tgħid li għandu jkun il-lingwa tal-pajjiż, il-lingwa nazzjonali.